Koppja barranija, il-mara Rumena u s-sieħeb tagħha mis-Serbja qed ifittxu lill-awtoritajiet Maltin għad-danni kif jallegaw li tilfu lit-tarbija minħabba li l-istaff u l-awtoritajiet tal-Isptar Mater Dei kien aktar moħħhom li jistaqsuhom id-domandi dwar ħlasijiet milli jibdew il-proċeduri tal-ħlas. Dan sal-punt li t-tarbija spiċċat tilfet ħajjitha. Il-koppja barranija li kienet qed tistenna t-twelid tal-ewwel wil tagħhom kellha l-ġurnata trasformata fi traċedja, kif jallegaw li fis-6 ta' Ġunju l-istaff tal-Isptar Mater Dei kien aktar moħħu biex jissettiljaw is-sitwazzjoni ta' karti u ta' ħlas mill-missier. Dan id-dewmien u l-ħafna burokrazija kienu kruċjali dejjem skont il-koppja biex spiċċaw tilfu t-tarbija. Il-koppja ppreżentat protest fil-premawla tal-Qorti Ċivili fejn fuq din il-kwistjoni qed ifittxu lill-Gvern għad-danni. Huma qalu li l-ġurnata ta' ferħ kienet immarkata b'mod traġiku minħabba l-fatt li ma kinux trattati kif jixraq. Il-protest ġudizzjarju sar kontra d-Direttur Ġenerali tas-Servizzi tas-Saħħa, il-Chief Government Medical Officer, il-Prim Ministru, il-Ministru tas-Saħħa, is-Segretarju Permanenti tiegħu, il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, id-Direttur tas-Servizzi tan-Nursing u l-Avukat Ġenerali. Il-koppja tfittex għad-danni minħabba nuqqas ta' servizz professjonali, diligenza u kura mill-istaff u l-awtoritajiet kemm direttament u indirettament. Il-koppja qalet li l-om bħala persuna membru tal-Unjoni Ewropea kellha wkoll għad-dispożizzjoni tagħha il-European Health Insurance Card li jintitola għal kura medika b'xejn jew brati speċjali f'każ ta' emerġenza fi sptarijiet pubbliċi. Il-protest jgħid li minkejja dan l-istaff Mater Dei kien aktar moħħu kif kien se jħallas il-missier għat-twelid tat-tarbija tiegħu u li ma kien hemm l-ebda kontroll biex din is-sitwazzjoni tiġi indirizzata. Dan kollu wassal għat-telfien tat-tarbija skont il-protest. Din in-negliġenza professjonali u diskriminatorja kontrihom waslet għal mewt tat-tarbija li kienet għadha ma tweliditx, qalu l-ġenituri u ma talbu l-qorti biex tordna li d-danni jiġu likwidati fi żmien 15 il-ġurnata u qegħdin ukoll jirriservaw id-dritt li jieħdu aktar azzjonijiet legali. L-avukati Natalino Caruana de Brincat u Ivan Mifsud iffirmaw il-protest ġudizzjarju. Sadattant Net News jinsab informat li dwar dan il-każ sar ukoll rapport il-Pulizija u nfetħet investigazzjoni mill-awtoritajiet.